Il-Knisja llum tagħmel it-tifkira liturġika tal-preżentazzjoni tal-Imqazza Marija Verġni. Hija tifkira din li bdiet issir fl-Orjent frabta ma' dedikazzjoni tal-Bażilika magħrufa bħala Santa Marija l-Ġdida li l-Imperatur Ġustinjanu kien tella f'Ġerusalemm. Naqraw fil-Porto Vangelu ta' San Ġagbu li meta kellha 3 snin iċkejkna Marija ta' Nażaret ittieħdet mal-ġenituri tagħha f'Ġerusalemm u hemmhekk ġiet ippreżentata lil Alla fit-tempju tiegħu, fejn imbagħad trabbiet sa meta ngħaqdet ferusija kastissima l-Imqaddes Ġuseppi f'Nażaret. Fil-qalba ta' dan ir-rakkont niltaqgħu mal-verità li Marija kienet sa minn ġkunita qaddisa u kollha kemm hi ta' Alla. Sant Wistin jgħidilna li l-Imqazza Verġni Marija hi mimlija bil-grazzja mhux biss bi privileġġ mogħti lilha minn Alla imma wkoll b'mertu għax dejjem wettqet ir-rieda tiegħu. Insellmu lil Marija, preżentata fit-tempju bil-kelmiet tal-għaġeb: Imbierka int, Verġni Marija, min Alla l-għoli fuq in-nisa kollha tal-art, għax hu kabbarlek ismek, hekk li l-bnedmin qatt ma jifqu jfaħruk.